Mal-400 pazjent f'pajjiżna qed jieħdu l-mediċina tal-kannabis u bekk ukoll għandhom tagħmel ħajja aħjar. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li 32 tabib qed jagħtu l-kannabis mediċinali wara li kienet emendata liġi mill-Parlament Malti fl-2018. Innota li dan il-qasam qed jaffaċċja numru ta' sfidi u tenna l-bżonn li l-Gvern jaħdem id fit mat-tobba u l-awtoritajiet konċernati biex dawn id-diffikultajiet jinelbu għal ġid tal-pazjenti u l-industrija stess. Importanti li wieħed ikun jaf li l-kannabis bħala mediċina għandha l-użi speċifiċi tagħha, għandha l-indikazzjonijiet speċifiċi tagħha u mhijiex xi kura għal kollox, ġifieri l-użu tal-kannabis għal skopijiet mediċinali irid jintuża b'mod fuq parir tat-tabib u mhux minflok mediċini oħrajn li nafu li jaħdmu wkoll. Tenna fuq l-importanza li l-pazjenti nataw l-edukazzjoni meħtieġa fuq l-użu tal-kannabis mediċinali. Għal ukoll huwa importanti li ssir iżjed riċerka ħalli jkun hemm l-evidenza klinika fuq din il-mediċina biex aktar professjonisti mediċi ikollhom fiduċja fiha. Semma wkoll il-ġlida kontra l-prodotti folot li jitfgħu dell-ikra fuq l-industrija. Għaldaqstant qal li l-ħidma hija id fit mar-regoli tal-Awtorità tal-Mediċini biex tiġi assigurata s-sigurtà tal-prodott. Wieħed joqgħod attent li l-prodotti li juża jkunu prodotti li jinxtraw minn l-ispiżjara għax hawn ħafna prodotti li tistessibhom fuq l-internet li mhumiex ġenwini. Allura importanti li l-pazjenti li kollhom bżonn il-mediċina jieħduha fuq parir tat-tabib u jixtruha minn l-ispiżjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.